Minflok jiffoka fil-proċessi interni tal-Partit Nazzjonalista li saru bl-akbar reqqa u trasparenza, il-Partit Laburista għandu jara li jieqfu immedjatament il-ħniżrijiet u li tieqaf ukoll il-kultura ta' impunità li qed isiru f'pajjiżna mill-Gvern Laburista. Fis-qarrija, il-Partit Nazzjonalista qal li kien qed jistenna li l-Whip Laburista Glenn Bedingfield u l-kandidat Laburista Andy Ellul jagħmlu konferenza tal-aħbarijiet fejn huma wkoll jappellaw lill-Avukat Ġenerali biex tippubblika minnu fih ir-rapport tal-inkjesta dwar it-tixħim fil-beħ tal-passaporti. Inkella jgħidulna kif Lena Malta kienet assorbit 5 miljun euro f'taxxa tas-sisa li suppost kellha titħallas mill-Electrogas. Dan biksur tat-termini oriġinali tat-tender u kalkulat li fuq il-perjodu sħiħ tal-proġett it-taxxa frankata lill-Electrogas tammunta għal aktar minn 40 miljun euro f'pis li se jinġar mill-poplu. Il-Partit Nazzjonalista kompla li qudiem dawn l-aħħar każijiet ta' korruzzjoni li jnaqdu mal-oħrajn kollha li karatterizzaw it-tmexxija tal-Gvern Laburista tant li saru l-ordni tal-ġurnata. Il-mexxej Laburista u Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' siket minflok ma jgħidilna x'se jagħmel bid-deputat u konsulent personali tiegħu Joseph Muscat u bil-Ministru Edward Cicluna li minflok aċċerta l-aqwa użu tat-taxxi tan-nies ippermetta li jgħaddu kuntratti korrotti. Żgur li qatt ma jista' jkun li l-Partit Laburista jagħti xi forma ta' lezzjoni dwar trasparenza u kontabbiltà meta taħt il-Gvern Laburista saru każi kbar ta' korruzzjoni u serq ta' flus in-nies. Il-poplu għadu qed jistenna l-verità u jekk dan ma jsirx, il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiġġieled għall-ġustizzja temmet tgħid l-istqarrija.